kont diżappuntat, kont imdejjaq dak li ġara iva. Kien dan kliem il-Prim Ministru Robert Abela dwar is-sitwazzjoni xejn pjaċevoli tal-grey listing li l-Partit Laburista fil-Gvern tefana fiha. Riżultat li numru ta' negozji ma jridux jinvestu iktar f'pajjiżna. Turija ċara sakemm il-Maltin qed jispiċċaw jitilfu l-impjieg tagħhom kif ukoll barranin li qed jitilqu minn Malta biex ifittxu xogħol f'pajjiżi oħra. Waqt kollegament telefoniku li kellu l-ħadd filgħodu fuq ir-radju tal-Labor, Abela ħass li kellu jqatta' l-maġġoranza tal-ħin tiegħu jattakka lill-Partit Nazzjonalista dwar is-sitwazzjoni tal-grey listing minflok ta' serħan il-moħħ lil Maltin u Lawċin permezz ta' pjan ta' kif se joħroġ lil Malta mill-lista l-griża. Abela tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna fejn qal li din is-sitwazzjoni hija taħt kontroll. Anke minkejja li jum wara l-ieħor il-każijiet dejjem qed jiżdiedu bin-numru ta' persuni rikoverati fl-isptar Mater Dei ukoll qed jiżdied. U dwar l-impjieg, Robert Abela qal: Investejna fin-nies, investejna fin-negozji. Iżda stħarriġ li sar minn l-NSO juri li l-ewwel kwarta din is-sena rażieda ta' 1.1% fil-qatt meta kkumparat ma' l-istess perjodu tal-2020. Dan ifisser li numru kbir ta' persuni tilfu l-impjieg tagħhom. Tkellem ukoll dwar l-ambjent fejn insista li dan mhux piż, anzi opportunità. L-ambjent huwa ta' bilħaq ta' priorità għalina. Iżda din id-dikjarazzjoni tistonna mhux ftit meta pajjiżna ilu għal xhur sħaħ jara massakru ta' siġar fost l-oħrajn fejn jitlu il-proġetti ta' Centrelink fir-Rabat u Ħattart, fis-Siġġiewi u f'Santa Luċija. Matul dan il-kollegament Robert Abela għal darb'oħra naqas milli jitkellem dwar l-investigazzjonijiet li għaddejjin fil-konfront tad-deputat Laburista Rozien Kutajjar. Il-Prim Ministru jiddeċiedi li jibqa' siket u ma jaġixxix quddiem dan kollu.